Taħt it-tmexxija Maltija tal-Presidenza Ewropea f'dawn il-jiem intlaħaq qbil fuq 3 files importanti fuq livell Ewropew fil-qasam tal-finanzi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna spjega kif dawn id-dossiers jinaqdu ma' oħrajn biex f'5 xhur intlaħaq qbil fuq 7 direttivi, 3 minnhom fuq tassazzjoni. Spjega kif dan ġab sodisfazzjon kbir fuq livell lokali imma partikolarment dak Ewropew. Kif dawn id-direttivi kienu importanti u kontroversjali tant li bosta kienu jaħsbu li mhux se jintlaħaq qbil fuqhom. Malta ġiet imfaħra l-bieraħ sew mill-Kummissjoni, sew mill-Parlament Ewropew illi qalu li Malta veru kienu sorpriżi li għalkemm tim żgħir irnexxielu jaqqat il-pajjiż u jsib kompromessi li se jħallu marka fil-servizzi finanzjarji fl-Unjoni Ewropea. Innota kif minkejja tentattivi tal-oppożizzjoni li tagħti l-impressjoni li pajjiżna għaddej minn xi kriżi fis-settur finanzjarju jew li pajjiżna jħarsu leħ bl-ikraħ, jidher li bil-maqlub pajjiżna huwa stmat għaliex huwa minn ta' quddiem li qed iwassal biex jintlaħqu ftehimiet Ewropej f'dan is-settur, fosthom fl-Anti-Tax Avoidance Directive u l-Anti-Money Laundering Directive. Fil-fatt Scicluna spjega kif fajnejn l-istituzzjonijiet Ewropej Malta hija minn ta' quddiem mhux biss f'dak li hu tkabbir ekonomiku u fit-tqassim tal-finanzi u l-industrija tas-servizzi finanzjarji imma anke fl-aspett regolatorju Ewropew. Għandha standards għoljin, stmata, mhux tal-istmata tal qed timbotta minn quddiem biex isiru iktar leġiżlazzjoni ħalli jirregolaw din l-industrija. Ġifieri din l-idea li għandhom xi impressjoni ta' Malta l-barranin negattiva mhijiex il-każ. Il-bieraħ deret biċ-ċar li sew il-Kummissjoni u l-Parlament Ewropew huma kuntenti ħafna kif għaddejja Malta fil-Presidenza tagħha.